tim li kien meħtlat jew kien il-Green Starlets. Martin Scicluna. Għalbidu xoħlu kien li jżomm il-kaxxa tal-First Aid. Iżda meta mbagħad kellu 10 snin, beda jilgħab mal-grupp li kien jagħmel parti mill-Azzjoni Kattolika, magħrufa Ħjata Don Lawrenz, fil-Birgu. Meta kien qed kellu biss 16-il sena, ġim sejjaħ biex jirab mal-Vittorioza Stars. Minn hemm il-qudiem, ġim sejjaħ biex jifforma parti mit-tim nazzjonali Malti, ħolma li saret realtà. Mit-tieni diviżjoni Martin lab mat-tim Malti kontra l-Iżvezja. Plejer Martin Scicluna, Iżvezja Malta. Dan kien unur partikolari. Għasta dak iż-żmien, l-ebda plejer minn dik id-diviżjoni ma kien ipparteċipa f'xi logħba internazzjonali kompetittiva. Lab ukoll ma' diversi timijiet, fosthom Rabat Ajax, Hibernians, Victoria Hotspurs u oħrajn. Beda l-karriera tal-coaching u fuq suġġeriment tal-coach nazzjonali ta' dak iż-żmien, beda jifforma parti mill-coaching staff tat-tim nazzjonali ta' taħt 18-il sena. Martin qatt ma jista' jinsa minn fejn telaq u dejjem ħassu gburi. Qatt ma kienet faċli li tifel mill-Birgu kien ingħata ċ-ċans li jirrappreżenta lil Malta. Illum magħna għandna xi ħadd sportiv u għalih il-futbol huwa qabel kollox. Il-futbol huwa daħal fija qisu kif naqbad ngħid minn meta żgħira. Kemm kellek żmien fil-fatt meta kbir? Fil-fatt jiena bdejt niġri maħija xejja kien forsi jilab għax qabel kien differenti, ma kienx hawn nerseries, qabel jew gażin tal-banda, jew gażin tal-futbol, jew l-Azzjoni Kattolika u jorganizzaw timijiet huma. Allora dejjem niġri maħija jew bil-First Aid, allora minn hemm dik diġà beda ġej dak in-namur. Imbagħad qisu bejn 9 snin u 10 snin bdejt nagħmel tal-Azzjoni Kattolika. Nipprova kemm jista' jkun anke nitla ma jetaqiet ikbar basta mmur nara u nilab il-futbol. Ġifieri minn dejjem kien xi ħaġa li daħal fija, fint minn qed żgħira. Mbagħad konna erba' teħbieb qadna tim aħna. Daqqa nbidlu għand ġenitur ta' wieħed, daqqa nbidlu għand ġenitur ta' wieħed. L-aqwa li tilabu. Iva, l-aqwa li nilabu. Pero mbagħad irnexxielna anke bil-mod il-mod noħolqu klabb. Mbagħad xrajna premises ukoll u dejjem kienu qed ħajjiżar konna 16-17 sena kien ikollna bżonn xi ħadd kbir magħna. Ovvjament. Biex kellna dejjem inġibu dal-permessi u dal-affarijiet u konna ħloqna tim kien jismu Vittorioza Lightnings. Persuna l-Birgu kien joħossib it-tim tagħna u għaliex ma tibdix mal-Birgu, mal-Vittorioza Stars. Wara xi żewġ partiti fl-istaġun li kien ħajjin tem, mbagħad l-istaġun ta' wara kienet kelli 16 kont ħanal 17 u bdejt nilab mill-ewwel mal-kbar. Iż-żminijiet kienu differenti, inti kif kont irreġistra mal-klabb, inti you are owned by the club. Jiġifieri inti biex titlaq il-klabb bil-forsi li tneħħik. Illa ma tistax titlaq minn jiedek. Ma kienx hawn kuntratti dak iż-żmien, ma fi żmien tiegħi for the mercy of the club. Jekk jiġi klabb għalik biex jieħdok u fil-fatt matul iż-żnien u mbagħad meta kelli 24 kien ġi klabb għalija, Rabat Ajax u xorta biex tlaqt kienet naqra diffiċli, fil-fatt qasbi ħewni għal kollox, silfuni għal sena. Irbaħt il-kampjonat ma' Rabat, irbaħna l-Euro Cup u irġajt ġejt ma' l-Birgu. In the meantime, f'dak il-perjodu ta' 23-24, inserta fit-tim nazzjonali Malti kien hemm Genxo Dobrev, kien għadha kif ġiet it-transazzjoni ta' bejn it-telfa ta' Spanja u sistema biex jaqbdu affarijiet ġodda. U qabel inaqgħod ma' Rabat kien diġà sejjaħ li għall-partita ta' Ħbibberija. U konna morna minna żewġ training camps. Wieħed għamilni ir-Russja, għamilna 15 days ir-Russja mbagħad. Kemm kellek żmien? 24. Kon żgħir biex titlaq. U mbagħad wara morna l-Iżrael. Għamilna konna mistednin għamilna xi żewġ partiti u hekk. Inaqgħod ma' Rabat, labt fil-kompetizzjoni Ewropea u bqajt fl-iskema tat-tim nazzjonali. Erġa' ġejt mal-Birgu u xorta bqajt fl-iskema nazzjonali. Ġifieri għalkemm jien irġajt mort f'diviżjoni inferjuri. Inzertajt li anke dak iż-żmien kont naħseb minn wieħed mill-ftit li qatt libsu l-flok nazzjonali f'diviżjoni daqshekk inferjuri.
Jien insertajt kont lak ukoll li kont parti mill-iskema professjonali ta' tim nazzjonali, għamilt 4 snin u nofs. Kienet il-ħolma ta' kull plejer li jgħixha għaliex inti tgħix futbol, tilab il-futbol u qed taħdem bil-futbol. Għalkemm konna mislu fi mill-dipartimenti fejn konna naħdmu. Però filgħodu tqum flok tmur għax-xogħol, tmur għat-training fl-uħsinar għandek il-kolazzjon, tistrieħ u terġa' titrenja wara l-uħsinar. Hija qed ngħidlek hija esperjenza sabiħa. Anka li tilab kontra ċertu plejers ta' livell li hija impressjonanti għalik għax u memorji jibqgħu memorji li ma jħassruhom. U kienet il-ħolma tiegħi meta kont żgħir, jiġifieri wasalt għaliha wkoll. Kif waqaft mill-futbol qabad il-karriera tal-coaching, l-iktar li nħossu soddisfazzjon u mgħad meta bdejt naħdem fis-settur taż-żgħażagħ. Għax inti tibda twassal ċertu esperjenzi li huma marawhomx u ma jistgħux jifhmuhom għaliex meta inti tiftakar li fi żmien tiegħi ma kienu xejn. Alla kien hawn min jalmek il-futbol, il-coaches kien jieħdu l-esperjenza minn mill-kariga li jkunu labu fil-futbol huma jew inkella kienu PE teachers il-biċċa l-kbira, allura jsiru coaches u mbagħad ikun hemm da. Ma kienx hawn il-faċilità tal-lum li inti tidħol fl-internet u ssib ħafna informazzjoni fej bniedem jista' itejjeb il-pożizzjoni tiegħu. U naħseb Malta li nara xaġa sabiħa speċjalment fil-futbol huwa li l-futbol signifikanti ħafna fil-kultura Maltija nħos. Iva. Kull kważi tifel jgħid. Iva, però llum il-ġurnata sfortunatament tista' tgħid. It-taqlib li sar fil-futbol fid-dinja kollha ma aħna nħossuha ħaġa żgħar. Inħossuha għaliex għax l-investiment fil-isports huwa limitat. M'għandikx dawk il-kumpaniji kbar li jgħidu ħan investu ġo klabb, irid ikun individwu biex jinfliġ. Allura biex tagħmel il-qabża. Però il-problema hija di jekk inti l-futbol any sport, jekk inti mhux lesti tagħmel sagrifiċċji kbar u miegħek iridu jagħmlu il-familjari. Jiena mara sibta f'kull ħin u f'kull mument, jiġifieri insertat tħobbu wkoll il-futbol. Però s-sagrifiċċju huma ta' kulħadd. Is-sagrifiċċju tagħmlu inti għax qed tippratika ma wkoll jagħmluh il-familja wkoll. Aħna qed inħarsu lejn ċertu età biex nibatuhom jilagħbu barra. Is-sint jekk inti ma tkunx dedikat, mhux dedikat biss titkun, titkun kif konna aħna. Tal-għajnejk u tgħid jiena s-sawiet, jekk mhux ħadd tasal f'dak l-istadju, ma tagħmlux il-pass barra. One għaliex ġej minn pajjiż mhux rinomat. Tu għandek inti l-kultura tiegħek hija wisq magħluqa, allura m'intix dipendenti. U meta tmur tilgħab barra titkun indipendenti kompletament li inti kapaċi tiġġieled kull element. Issa jiena nemmen li jekk inti fis-settur primarju jew fil-bidu stadju tas-sekondarja, jekk inti tibda tħajjarhom daw toħodhom grupp ishom borders għal tliet ġimgħat fil-perjodu tas-sajf, għandek l-Easter, għandek il-Christmas, jekk inti toħodhom ishom borders daw jaħslu żarbu huma, mela inti diġa qed trawwamhom b'dik il-kultura jiena indipendenti. Milek ħammur hemm qabbad naħsel iż-żarbun mhux ħan iddejjaq. Eżatt, u Malta naħseb hija vera faċli li ma tkunx indipendenti għax il-familja close u l-nanni. Ejja nkunu onesti. Ma naf l-ebda tifel li kien jaħsel iż-żarbun u jien kont naħslu, imma jew l-istess jgħidu l-mama, jew l-istess jgħidu l-papa. Qed immorru fl-estrem. Anka pereżempju, twasslu jien ma niftakar qatt lill-ommi waslitni għall-futbol, veru kien ġol lokal, però mbagħad meta bdejt nikber, bdejt immur, jew bil-karozza tal-linja, xi ħaġa. Kollox fil-ħajja, jekk inti mhux lest li tagħmel is-sagrifiċċju għalih, il-premju ma ħajkun qatt tiegħek. Qatt. Il-premju mhuwiex trofi, imma li inti tkun kuntent biex xogħol li qed tagħmel. Jiena waħda biss nixtieq ngħid. Il-feeling li tħoss
Mela tkun dritt, ġo ground barra mill-pajis, u tisma l-innu Malti, ija feeling li, ma nafx, jien personali, nħossa, jien anka ma tarċevejt l-ewwel darba littra li jiena ġejt imsejjaħ biex nilgħab partita ta' Ħbiberija, kelli 23 sena, kważi 24, ħabż li d-dmuħ. Għax għaliex, għax il-ħolma tiegħi kienet fl-aħħar qed issir realtà. Ekku. Issinti jekk ma toħlomx fil-ħajja, x'ħad ħasal? Ekku, ekku. Grazzi ħafna talli kont magħna llum. Thank you lilek.